Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti, jien għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, billi ħallejt dmirijieti. Tija tiegħi, bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassanna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Nitolbu. U Alla li tħares lil min jittama fik, mingħajrek xejn ma jiswa, xejn ma hu qaddis. Kattar fuqna ħniena tiegħek u kun int li taħkem fuqna u tmexxina, ħal niqdew tajjeb bil-ġid li jgħaddi, hekk li narfu norbtu ruħna minn issa mal-ġid li jibqa' l dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Dan qal il-mulej, għajnejja ixerdu dmuħ lejl u nar bla qiegħda, għax ix-xebba bint il-poplu tiegħi ħadet daqqa kbira u tfarket, ġerħa bla fejqan ġarbet. Jekk noħroġ fir-raba hemm insib il-mejtin bix-xabla. Jekk nidħol fil-belt insib il-mifnija bil-ġuħ, għax imqar il-profeta u l-qassis jiġġerrew mitlufin fil-pajjiż. Tlaqt int il-Ġuda għal kollox, stmellejt int il-Sijon, għaliex sawwatna bla ma hemm fejqan għalina. Stennejna sliem u ma għandna ebda risq, żmien il-fejqan u warana imwerwra. Aħna nafu mulej bidnubietna, bil-ħażen ta' missirijietna għax dnibna kontrik. Minħabba fismek tiġħadniex, tkasbarx it-tron tal-glorja tiegħek, ftakar, tiksirx il-patt li għamilt magħna. Hemm xi ħadd fost l-allat firħa tal-ġnus li jista' jibgħat ix-xita, jew jistgħu jagħtu weħidhom ismewiet gliegel ta' ilma. Mhux int il-mulej Alla tagħna, fik it-tama tagħna għax int għamilt dan kollu. Il-kelma tal-mulej. Fġieħ is-sebħ ta' ismek mulej eħlisna, fġieħ is-sebħ ta' ismek mulej eħlisna. Tiftakrilniex il-ħtijiet tal-imoddi, fit-texejja u l-qana biħnintek għax ninsabu mifnija għall-aħħar. Fġieħ is-sebħ ta' ismek mulej eħlisna. Enna u Alla Salvatur tagħna, fġieħ is-sebħ ta' l-isem tiegħek eħlisna u aħfrilna dnubietna minħabba l-isem tiegħek. Fġieħ is-sebħ ta' ismek mulej eħlisna. Ħajasal quddiemek il-fiq li mjassrin fil-kobor ta' qawwietek salva l-dawk li huma għall-mewt. Fġieħ is-sebħ ta' ismek mulej eħlisna. U aħna l-poplu tiegħek u l-merħla tal-mera tiegħek niżuk ħajra għal dejjem minn żmien għal żmien inxandru tifħirek. Fġieħ is-sebħ ta' ismek mulej eħlisna. Alleluja, alleluja. Iż-żerrija hi il-kelma ta' Alla, dak li jiżra iż-żerrija huwa Kristu. Kull min isibu għandu il-ħajja ta' dejjem. Alleluja. Dil-quddisa qed nofruha għal Helen Saliba.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ħalla n-nies u mar id-dar. Resqu lejh id-dixxipli tiegħu u qalulu fissirilna il-parabola tas-sikrana fil-għalqa. U weġibhom dak li jiżra ż-żerrija tajba huwa bin il-bniedem. L-għalqa hija d-dinja. Iż-żerrija tajba huma wlied is-saltna. Is-sikrana huma wlied il-ħażin. U l-għadu li żeraħħa huwa x-xitan. Il-estate ifisser tmiem id-dinja u l-ħassada l-anġli. Mela bħalma s-sigrana jiġbruha u jaħarquha fin-nar, hekk isir fi tmiem id-dinja. Bin il-bniedem jibgħat l-anġli tiegħu u huma jiġbru barra mis-saltna tiegħu kull ma iġib it-tfixkil u kull min jagħmel il-ħażen u jixtuhom fil-ħuġġiġa tan-nar. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-teżiż tas-snien. Imbagħad il-ġusti jsiru jiddu bħax-xemx fis-saltna ta' missierhom. Min għandu widnejh ħajisma' il-kelma tal-mulej. U tiħsib żgħir ħafna, kelma żgħira fuq din il-parabola. Bħalissa anke fil-ħdud konna qegħdin nimmeditaw il-parti mill-Vanġelu skont San Mattew. San Mattew, il-Vanġelu ta' San Mattew huwa magħmul minn 5 diskorsi kbar. L-ewwel diskors huwa tal-Beatitudnijiet. It-tieni diskors jitratta minn dik li għall-missjoni tal-Apostli. U t-tielet diskors huwa fuq il-paraboli, għandna 7 paraboli. U din il-parabola hija parabola biex ngħidu hekk li titkellem mill-qam u mis-sikrana. Hija parabola li hija minnha nnifisha omiletika. Ġesu Kristu stess jagħmel l-omelija, għal Ġesu Kristu stess wara li jgħidilhom il-paraboli, jgħallimhom bil-paraboli, li huwa Ġesu Kristu stess li jagħti tifsira ta' dak li jrid ifisser permezz tal-parabola. Hija kelma li turina u titkellem mill-ġudizzju, kelma li titkellem mill-ġudizzju. Però mhijiex kelma li qed tiġi dalgħodu biex tbeżżana. Il-Kristu dal-għodu ma rridx jbeżżana x'ikun hemm il-biki u t-teżis ta' snien, eċetera, eċetera. Hija kelma li qed tiġi biex tistruina. Hija kelma li qed tiġi biex tgħidilna isma' tammonina. Iġġanna nirflettu fuq il-ħajja tagħna. Iġġanna nifrettu fejn ħajjitna. Biex aħna jekk aħna ħajjitna miskont ir-rieda ta' Alla, miskont il-pjan ta' Alla, allura rridu ninbidlu. Allura rridu nikkonvertu. U din hija dik li il-parabola li trid tgħaddimna fil-fatt anke kif tispiċċa. Imbagħad il-ġusti jsiru jiddu bħax-xemx fis-saltna ta' missierhom u jgħidilna min għandu widnejh ħajisma'. Jekk aħna kapaċi nisimgħu din il-kelma u nibdu l-qalb tagħna, dak huwa il-messaġġ ta' din il-parabola. Mulej Missir Qaddis, inti ġbartna hawnhekk dalgħodu. Fiduċjużi mill-imħabba tiegħek anke bl-interċessjoni ta' Omna Marija fi taħt it-titlu tal-Madonna ta' Pinu, inti tisma' it-talb tagħna u tidħol għalina. Mulej nixtieq nitolbok għall-Knisja, speċjalment għall-Papa, l-isfijiet, tas-saċerdoti u għal dawk kollha li jevanġelizzaw. Ħalli iż-żerrija tal-kelma tiegħek tkun tista' taqbad fil-ħajja tagħhom. Waqt li huma ixandu din il-kelma u jagħtu verament il-qawmin li huma meħtieġ permezz tal-kelma. Għal dan mulej nixtieq nitolbok. Isman.
Mulej nixtieq nitolbok għad-dinja kollha, għall-pajjiżi kollha speċjalment fejn hemm il-problemi tolbuk ukoll anke tfejjaqna minn din il-marda, żommna l-bot u wejna inti mulej biex inkunu nistgħu verament inkunu għaqda waħda paċi fid-dinja nitolbu. Mulej nixtieq nitolbok għal dawk kollha li għaddejjin bit-tbatija biex jersqu lejn il-kelma tiegħek li hija faraġġ, tama u ħniena nitolbu. Mulej nixtieq nitolbok għalina l-koll biex permessa din il-kelma li l-mulej jagħtina anke l-kelma tal-lum inti tkun tista' tibdel ħajjitna, ċaqnaqna lejk u tħallina nikkonvertu, nitolbu. Fis-skit tal-qalb tagħna u nagħmlu t-talb personali tagħna. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Imbierek int mulej tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajdna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li qegħdin noffrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu x-xorb tar-roħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qammu lej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti tajtna bit miftuħa. U bil-qawwa tal-grazzja tiegħek għamel li dawn il-misteri tas-sema iqazzuna fil-ħajja ta' issa u wasluna fil-għena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja, x'minn qalbna nroddulek ħajr, għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissibu mal-tajja tal-anġli u ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajhi bati bħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi ġil-ġdid li jibqa' dejjem
id-dem li jxerret għalikom mal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Qabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Isqof Olett Anton mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fil-qaddejja tiegħek Helen Saliba jogħġbok isejħilha għal għandek minn din id-dinja. Għamel li mqik bietet fibnek u bħalibnek, ek ukoll fibnek u bħalibnek tirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħubna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla u Omna Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, imkien mal-Ispiritu Santu u ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Imqanqlin mill-Vanġelu gwidati mill-Ispiritu ejjew nitolbu flimkien. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, ħafrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew nittamaw il-lena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek nissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek nħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. Għatħares lej dnubietna, iżda ħas lej il-fit għall-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fija li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċ tal-mulej tkun dejjem magħkom, Tiegħek ukoll. ejjew nagħtu s-sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa l-ħaruf Talla, dan huwa Ġesu Kristu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħin jindakfa mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid b'kelma waħda u ruħi tkun minfejqa. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsix il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Bertu.
Il-ġisem ta' Kristu. Amen. Albert. Nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagrament tas-sema li hu t-tifkira għal dejjem tal-passjoni ta' ibnek. Għamel li dan id-don li hu tawna bimħabba bla qis ikun jiswa għas-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Ġesu Kristu.